Il-Gvern nida white paper għal konsultazzjoni pubblika li ser twassal biex tinħoloq awtorità ġdida dwar il-bini u l-kostruzzjoni. Waqt Business Breakfast it-tlieta filgħodu, il-koordinatur tal-proġett Karlo Mifsud qal li l-awtorità ser ikollha l-qafas regolatorju biex tolli l-standards. Qal il-white paper qed tipproponi li 4 entitajiet preżenti jingħaqdu taħt awtorità waħda. Mela l-iskop ta' din il-white paper u li niftħu konsultazzjoni mal-nies fl-industrija u anke mal-poplu in ġenerali sabiex fi żmien qasir aħna konna awtorità li tieħu over minn dawk li huma llum 4 entitajiet li huma l-BICC, il-BRO, il-BRB u l-Bord il-Masonry Board. U għalhekk aħna ltqajna llum biex nillonċjaw din il-white paper ħalli nirċievu lura il-feedback minn in-nies. Is-Sur Mifsud qal li bħalissa hemm bosta liġijiet u regolamenti dwar is-settur li qed iwasslu għall inkonvenjent tal-pubbliku. Qal li permezz din l-awtorità din ser issir ħaġa tal-passat hekk kif il-liġijiet ser jiġu reveduti u jitpoġġew f'keffa waħda. Għalhekk qegħdin naħsbu li ssir riviżjoni ta' dawn il-liġijiet biex bekk ikunu f'post wieħed u min għandu bżonn għal forsi xaħat li huwa esperjenzat, imma anke dawk li mhumiex jafu fejn ifittxu u jkun dak li qed ngħidulu l-focal point. U żied jgħid li l-awtorità ser tieħu f'idejha wkoll l-impenn tal-infurzar. L-enforcement huwa wieħed mill-għanijiet ta' din l-awtorità. Illum ġiġa għandek diversi entitajiet li jagħmlu dan l-enforcement, iżda iva qegħdin naraw li nibnu r-riżorsi mhux biss billi ngħidu għandna r-regoli ma ninforzawhom, nittrenjaw in-nies li jinforzaw dawk ir-regoli. Il-Ministru Ian Borch qal li dan it-tibdil qed isir f'kuntest ta' suq li sar tant kruċjali għall-ekonomija Maltija. Dan hekk kif dan is-settur jimpjega madwar 30,000 ruħ. Aħna rridu nagħtu port of call fejn diversi entitajiet jingħaqdu taħt awtorità waħda li tkun tista' tissalvagwardja lill-komunità liċ-ċittadini fl-istess ħin tirregola l-qasam tal-kostruzzjoni li tant huwa bżonn już fl-ekonomija tagħna. Fl-intervent tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus sostna li din il-white paper ser twassal għall-aqwa liġi possibbli sabiex dan is-settur, li ammonta l madwar 11% tal-ekonomija Maltija ikompli jikber.